Il-każ ta' Albert Brian Rosso li kien sparixxa fl-2005 għadu kapitlu miftuħ. Dan hekk kif issa l-familja tiegħu resqu proċeduri ġudizzjarji biex iżommu lill-awtoritajiet responsabbli għan nuqqas riċenti tagħhom li jikkundannaw żewġ irġiel li kienu stqarrew li qatlu lil Rosso. Il-mara u t-tifla ta' Rosso ppreżentaw protest ġudizzjarju 3 ġimgħat wara li Anthony Bugeja u Piero Di Bartolo ġew illiberati mill-ġurati. It-teżi tal-prosekuzzjoni dejjem kienet li Rosso ta' 48 sena minn Marsa Xlok inqatel b'tiri f'raħal twelidu fl-10 ta' Ottubru tal-2005. Dan allegatament seħ barra d-dar ta' Anthony Bugeja, wieħed mill-irġiel akkużati bil-qtil tiegħu. Il-prosekuturi qalu li l-qtil ta' Rosso kien konness ma' tilwima dwar bastiment tas-sajt proprjetà ta' Rosso u Bugeja u li fuqu kien jaħdem ukoll Di Bartolo. Dak iż-żmien waqt li kienu interrogati mill-pulizija żewġ imputati kienu stqarrew separatament li sparaw lil Rosso li xeħtu l-katavru fil-baħar. Katavru li baqa' qatt ma nstab. Il-protest ġudizzjarju mressaq kontra l-avukat tal-Istat u l-Kummissarju tal-Pulizija jitfadaw fuq id-dewmien biex l-irġiel jitresqu quddiem il-qorti flimkien ma' nuqqasijiet oħra fl-investigazzjoni u fl-immaniġġjar tal-proċeduri fil-qorti li waslu għall-liberazzjoni tal-irġiel. Dawn il-fatturi flimkien mal-bidla fil-liġi dwar interrogazzjonijiet mhux assistiti li ġiet introdotta ħafna wara li seħħ id-delitt waslu biex iż-żewġ akkużati issa ħelsu minn dawn l-akkużi serji. Dawn l-azzjonijiet sostnew l-avukati Stefano Filletti, Yves Borg Costanzi u Nicole Gallia fissru li l-Istat kien kiser id-dritt tal-ħajja minqux fil-Kostituzzjoni u fil-Konvenzjoni Ewropea ta' drittijiet tal-bniedem. Dan id-dritt skont l-avukati imponi wkoll dmir fuq l-Istat li jinvestiga malajr u b'veloċità raġonevoli meta iseħħ delitt.